San George Preka jitkellem dwar il-fidi. Minar il-fidi impossibli nożbuħ l-Alla. Il-fidi jadon talla, hija persważjoni fina iktar mill-li qegħdin naraw bajnejna ħwejjeġ li ma jidrux. X'in il-fidi? Il-fidi hija persważjoni iktar mill-li qegħdin naraw bajnejna ħwejjeġ li ma jidrux. U l-fidi anke l-fidi tan-nies tħossa fik. Jien għandilkom każ li ġara lili, kont għandi kemm ħadd il-quddies għall-kapella għalli għamilhom li qalbina l-tfal. Għatlu żbali. Meta ġejt biex inqarben, għaddot lejhom għattilhom kemm plej. U bdew. U dik in-nar ma nżilx minn fuq l-altar, bdew tilgħu l-tfal plew fl-aħħar tarġa. Walla ħares inżilt. Għarbint l-ewwel waħda xejn, it-tieni waħda xejn, it-tielet waħda xejn, ir-raba' waħda xejn. Wasalt fil-ħames waħda, tifla, tefat għajnejha u tefata mhux fuq wiċċi, fuq il-partikola u xaħella ħara tal-bixxu btej sab tagħha. Jien ġibdu biex jisbismu l-dik l-ostja. Kieku tafu x'ħassejt ma ġisrali. Ħassejt il-fili ta' dik it-tifla. Issa qiegħda taraha b'għajnejha. U dik il-bissima, dik il-bissima tagħha, ra tisjufija ta' qalba għax biex titbissem l-Alla u til-eżiż veru hemm is-sjufija f'qalbek. Għax li inqas oġġett ma jħallix titbissimlu l-Alla. U ngħidilkom bil-ken stajt inkompli nqarben it-tfal l-oħra. Impoġġi nitrijad bil-bizdi, qed inqarben waħda wara waħda Alla sanni l-għajnuna li qarbinthom kollha u ma waqalli xejn. Skonsolazzjoni tagħna. Għamil dik il-ġurnata ġewwa l-ġenna, dik it-tifla qudiem għajnejja. Il-fidi tbikkik il-fidi. Il-fidi tfarħet.